tiġi ċċelebrata kull sena minn il-fuq minn 7 miljun kaċċatur madwar l-Ewropa kollha. Jgħidula il-Game Meat Week u fiha jippromuovu t-tjubija tal-laħam tal-kaċċa. F'Malta l-inizjattiva tieħu ħsiebha l-Fondazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK b'kollaborazzjoni mal-Malta Chef Society. Użajna il-game, ġifieri il-kaċċa bħala quails, summen ġifieri, guinea fowl, fnik, ċrif, dak kollu li għandu xaqsam mal-kaċċa, imma wkoll użajna il-frott tax-xitwa, ġifieri il-nuts, il-frott imnixxef, użajna wkoll taħlita ta' herbs li jkunu ħafna mediterrani u mbagħad il-condiments tagħhom, ġifieri ir-risotto, għamilna r-risotto bil-fenek, affarijiet daqsxejn innovattivi li jimbuttaw ħanajdu hekk l-ikel Malti għax kollox tomit mediterrani ma jimbuttaw l-ikel Malti lej iżjed viċin il-klijent. U din is-sena ċelebrazzjoni speċjali minħabba li l-ktieb Game Recipes from Malta rebaħ il-premju tal-aqwa ktieb ta' riċetti tal-kaċċa fid-dinja. Dan il-ktieb kien ilu biex ngħidlek f'moħħi għalkemm għandi żmien għax kont nara li jsir l-ikel tal-kaċċa minn nanniet tiegħi, minn missieri u ommi, però sfortunatament qatt ma nkitbu, daw ir-riċetti qatt ma nkitbu. Issa allura ġiet l-idea li nagħmlu dal-ktieb uniku ġo Malta minkejja li hawn ħafna kotba ta' riċetti, ktieb li huwa bbażat biss fuq riċetti tal-kaċċa ma jeżistix, sħlif li għamilna da. Fil-ktieb ġew involuti 13 il-kok Malti li jagħmlu żewġ riċetti kull wieħed. U hemm ukoll 3 riċetti oħra li għamlihom aħna, ġifieri kemm jien u Lukas flimkien, u hemm riċetti wkoll li ħadnihom l-iktar riċetti antiki li stajna nsibu bl-għajnuna tal-Heritage Malta biex wasalna ċertu riċetti li huma wkoll preżentati hemmhekk antika ħafna, forsi llum ma tużax l-istess metodi, imma dik hija riċetta oriġinali. Tim jgħid li l-kaċċatur huwa privileġġjat li jista' jiekol ċertu laħam tal-kaċċa illi tmur f'liema restorant mur żgur ma ssibux.